Il-pożizzjoni li ħa Manfred Weber, iċ-chairperson tal-Partit Popolari Ewropew fil-konfront tal-Gvern Malti hija inaċċettabbli. Tgħid stqarrija tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Il-President tal-Grupp Gianni Pittella jgħid li l-pożizzjoni ta' Weber bbażata biss fuq l-isfruttament ta' każ ta' ċittadin privat biex l-IPP tużah għad-detriment ta' Malta u l-Gvern Malti. Pittella jsostni li din hija tattika partiġjana li tipprova timmina lil pajjiżna u għaldaqstant l-SND mhux se jaċċetta, partikolarment f'każ fejn hu ċar li l-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista li hu parti mill-IPP u li jagħmel sabotaġġ lil pajjiżna. Dan bil-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea wara l-bieb. Għaldaqstant Pittella saħaq li ċ-Chairman tal-Partit Popolari Ewropew m'għandux ikun parti mill-lob partiġjan tal-Partit Nazzjonalista. Dan anke għaliex ir-rotta awtoritarja li jsemmi Weber fil-kritika tiegħu tpoġġiet fi żmien gvernijiet nazzjonalisti li f'25 sena qatt m'għamlu xejn biex ineħħu il-libel kriminali. Dan fl-istess waqt li gvern Laburista qed jaħdem għal iktar libertà ta' espressjoni. Fl-aħħar nett Pittella temm jgħid li l-Gvern Malti għandu għal qalbu l-valuri demokratiċi u l-SND huwa kburi tal-kisbiet li l-Gvern Laburista qed jikseb, fosthom foqsma bħall-ugwaljanza soċjali, libertajiet ċivili u politika progressiva, flimkien ma' ħidma għal politika iktar trasparenti bħal liġi li tirregola l-finanzjament tal-partiti u t-tneħħija tal-preskrizzjoni fuq il-politiċi, liġijiet li qatt ma kienu konsidrati tul amministrazzjoni nazzjonalista. Għaldaqstant il-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi tenna li mhux se jħalli lill-Partit Popolari Ewropew jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta.